Il-Parlament Malti huwa l-ogħla istituzzjoni f'pajjiżna. Huwa l-post fejn wieħed jista' jiddiskuti u jgħaddi s-suġġerimenti tiegħu mingħajr l-ebda biża'. Kien għalhekk li l-Hamis filgħodu l-Parlament laqa l-11 edizzjoni tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ organizzat mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Il-partecipanti tqasmu f'żewġ gruppi differenti. L-ewwel grupp kienu dawk ta' bejn 13 u 17-il sena li ddiskuta l-isport, l-edukazzjoni u l-involviment taż-żgħażagħ. It-tieni grupp kien magħmul minn żgħażagħ ta' bejn 18 u l-35 sena u dawn iddiskutew l-IVF, il-gustizzja u x-xogħol prekarju. One News tkellem ma' żewġ partiċipanti li ħadu sehem fil-Parlament taż-Żgħażagħ. Sontom dwarjin naraw il-Parlament mid-dar forsi ma nifhmux daqshekk x'jiġri. Illum mela ġejna fil-Parlament sirna aktar nafu wkoll x'jiġri, regoli u kif jaħdmu l-affarijiet u hija esperjenza sabiħa ħafna. Kienet esperjenza unika ħafna u nħossuna vera inkoraġġati biex ninkomplu nipparteċipaw f'avvenimenti bħal dawn u biex fil-futur ikonna nkunu iktar involuti f'affarijiet hekk. Preżenti għal waħda mis-seduti kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kelmtejn li għamel għalli segwa l-ispirtu parlamentar li kien hemm fejn kienu interessanti l-argumenti tajbin li saru. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lill-parteċipanti biex jikkonsidraw li jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali għax huma wkoll jistgħu jkunu rappreżentanti ta' ħafna mill-lokaltajiet f'Malta u Għawdex. Il-Prim Ministru fakkar lill-parteċipanti li xarejn oħra ser titressaq il-liġi tal-vot ta' 16-il sena fejn din ser tkun sfida għal pajjiż kollu. Iżda li magħha ser iġġib il-parteċipazzjoni ta' aktar żgħażagħ f'pajjiżna. Fl-aħħar tem jgħid li dak li ntqal waqt il-Parlament taż-Żgħażagħ mhux ser jaqaf widnejn torox għax ser ikun qed jikkunsidra ħafna mill-punti tajbin li ntqalu. Preżenti għal waħda mis-seduti tal-Parlament taż-Żgħażagħ kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil.